Jekk hux Għawdex, il-Belt jew inkella Buġġibba, is-sentiment kien wieħed komuni. Żmien il-festi kien wieħed tajjeb għan-negozji fejn il-Maltin nefqu euro mhux ħażin. Sidien tan-negozju min jirrappreżenthom qalu dan fil-programm Arena li jixxandar fuq One. Naħseb li jiena l-ewwel inni fin-negozju ta' 36 sena fl-istess post u fl-istess serja. Dis-sena kienet waħda għalija kienet rekord, il-beħ li kellna f'Buġibba qed ngħid fiċ-ċentru Buġibba kien ħafna aħjar mis-snin ta' qabel. Dwar il-Belt id-diskussjoni hi jekk marrux tajjeb daqs is-sena l-oħra jew iktar, għaliex li marru tajjeb jidher li m'hemmx dubju. Matthew Samut, manager ta' stabilment fil-Belt, qal li din is-sena in-nies daħlu l-Belt bl-eluf u r-riżultat der. Le, nistgħu ngħidu li dis-sena reġgħet kienet pożittiva, ġifieri għall-Belt, ġifieri nista' nitkellem fuq l-istabbilixximent ġifieri fejn naħdem. Nista' naqbel ġifieri nistgħu ngħidu li kellna temp favorevoli fejn ġifieri in-nies setgħet toħroġ, setgħet tgawdi t-temp. Kien hemm ġranet ukoll fejn kienet diffiċli biex minn triq ir-Repubblika tgħaddi, ġifieri bin-nies bis-saħħa ta' nies li kien hemm. U dak li rapportajna dwaru fi żmien il-miliet li Għawdex kien miżgħud bil-Maltin jieklu, jixtru, jiddevertu, ikkonfermah Michael Grech, President tal-Kamra tal-Kummerċ Awċija. Mill-banda l-oħra wkoll anki Għawdex issaħħa dak l-isem ta' niċċa li fokajna ħana fuqha fejn jidħol il-miliet. Ġifieri kien hemm reklamar tajjeb anki min-naħa tal-Ministeru għal Għawdex fuq il-miliet f'Għawdex, illi wieħed għandu qatt tal-miliet tiegħu f'Għawdex.